Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq fuq l-appell ta' tranquillità u semma ġudizzju seren li jrid isir biex proċess li rajna li qajjem dubji kbar fil-pajjiż jiġi korrett. Dr. Abela sostna dan meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti barra il-Parlament it-tlieta wara nofsinhar. Il-Prim Ministru spjega b'mod skiet kif il-persuni akkużati se jmorru l-qorti b'ċitazzjoni u allura mhux se jitresqu b'arrest wara s-seduta kulħadd imur lura lejn daru bil-kwiet. Jew hekk mhux qed nitkellmu dwar kwistjoni ta' persuna jew persuni li se jkunu qegħdin jitresqu b'arrest, sempliċi ċitazzjoni titla' fil-ġurnata u fil-ħin li tagħtik il-qorti meta titles ta' smigħ. Kulħadd imur bil-kwiet tiegħu lejn id-dar, mhux se jkollok sitwazzjonijiet ta' persuni naf nifhem li kellek oppożizzjoni, establishment li kien aċċan ħafna kien aċċan illi jara esponenti ewlenin illi jiġu manettjati imresqin il-qorti minn bogħtin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, konvinti li kien hemm min kellu dak il-aċċ fl-ewwel seduta. Bil-fatt li ħarġet ċitazzjoni dak il-fatt mhux se jkun qed jiġri. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-Gvern saħħaħ l-indipendenza fil-ġudikatura biex il-poplu ikollu isserħan il-moħħ li meta jara d-deċiżjoni finali taqbel jew ma taqbilx mad-deċiżjoni tirrikonoxxi li saret ir-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja. Hawnhekk Dr. Abela innota kif dak isserħan il-moħħ bħalissa ma jeżistix quddiem inkjesta maġisterjali li tqajjem dubji kbar dwar il-proċess tagħha. Il-Prim Ministru għamel elenku fit-tisjieħ fil-proċess tal-ġustizzja b'riformi li taw iżjed riżorsi, issaħħu il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema fil-qasam tal-ġustizzja u qal li dan il-Gvern reħa minn idejh poteri biex isaħħaħ tassew l-indipendenza tal-ġudikatura. Jien esprimejt id-diżappunt illi deċiżjoni ta' persuna waħda irriflettiet negattivament fuq il-ħafna mħalfin u maġistrati li qed jagħmlu xogħol mill-iktar tajjeb. U dak huwa dispjaċiru l-inkwitt tiegħi wkoll li jiġifieri għaliex kellu dan l-episodju itappan il-ħidma tal-ġudikatura. Jiena konvint ukoll li hemm ħafna maġistrati u mħalfin li għandhom ukoll bħal bqija tal-popolazzjoni id-dubji tagħhom dwar it-timeline. Il-timeline tant huwa indikattiv, tant indikattiv tal-animu x'kien illi ma qatt jagħtik is-serħan il-moħħ bħala bniedem li temmen fil-ġustizzja illi inti tgħid jien għandi serħan il-moħħ li tal-proċess mexa b'mod tajjeb. Jiena għandi dak id-dubju.